Jum l-om. Il-predikatur kien jaf li fost l-udjenza kellu lill-isqof li kien iħobb jisma' introduzzjonijiet oriġinali għall-pritki. Kien jgħidilhom il-bidu ta' kull pritka huwa importanti, tridu tiġbdu l-attenzjoni tal-ġema. U l-qasis beda l-pritka hekk. Nistqar magħkom li jien illum qabel ġejn taw bist mara miż-żewġa. Ma kienitx l-ewwel darba, bista kemm il-darba u ma jiddispjaċinix li bista. Il-ġema waqgħet f'muta. Kulħadd ħares lejn il-qassis, jistenna aktar dwar din l-istqarrija. L-isqof imbela u l-qassis kompla. Iva, illum irrid inkellimkom dwar din il-mara. Mara li għalija hija għażiża ħafna. Irrid inkellimkom dwar ommi, jew aħjar dwar l-ommijiet kollha li x'kollha mfassla mill-istess biċċa drab. Id-drab jisimha mħabba. Iva, l-om. Intom l-ommijiet il-koll maħluqin mill-istess imħabba li huwa Alla biex tħobbu. Bħala wlied, għalkemm ħafna drabi ma napprezzawx it-twissijiet tagħkom għax narawkom tindaħlulna, naraw kemm fil-verità tħobbuna b'dak li tagħmlu magħna. Ma tejjew qatt issajru għalina u waqt li qed tagħmlu dan taħsbu fina. U aħna ħafna drabi inħallsukom billi ngħidulkom li ma rriduhx jew li għadna kif kilna minn barra. U kemm il-darba tadruna u taħbulna. U aħna lanqas biżgrazzi, anzi biex nurukom li kbirna neħdukom bil-erra. Min jaf kemm iddejqu lil-Ġesu u lill-Ommu Marija biex iżommu jdejhom fuqna, għax taf li ħafna drabi namlu bil-kontra ta' dak li tajdulna. Illum ma nixtieq ngħidlek grazzi tal-imħabba tiegħek. Ibqa' ħu paċenzja bija. Nitolbok tkompli titlob għalija. U fuq kollox, aħfirli. Grazzi ma.